Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-ġid jasal għand kulħadd għax jemmen li Malta u Għawdex tagħna huma ta' kull wieħed u waħda minna li naħdmu biex naraw li l-kwalità tal-ħajja tagħna tkompli titjieb. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-intervent li għamel fuq Net Television u Net FM l-għada li l-partit immexxi minnu ippreżenta dokumenta qabel il-budget bit-tema irkupru, tkabbir u suċċess. Gvern Nazzjonalista immexxi minni Malta tista' timxi biex tkabbar l-ekonomija tagħha, però mbagħad il-ġita dik l-ekonomija jasal għand kulħadd. Għand min jinvesti, għand min ħaddem, imma jrid jasal ukoll għand il-professjonist, jrid jasal ukoll għand min jaħdem, jrid jasal ukoll għand min jivvinta u jikkrea, jrid jasal ukoll għand il-pensjonant, għand il-vulnerabbli, għand il-persuna b'diżabilità, għand il-persuni li ma jaħdmux, irid jasal dak il-ġid għand kulħadd. Matul l-intervista Bernard Grech innota kif il-korpi kostitwiti irreaġixxew b'mod pożittiv ħafna u b'sodisfazzjon għal proposti li qed jippreżenta il-Partit Nazzjonalista. Dan fost it-tħassib tagħhom għal mod kif erba' min nies ippjanaw li jaħtfu lill-pajjiż saħansitra qabel ma kienu eletti fil-gvern. Rajt imsieħba soċjali li kienu qed iħarsu lejna b'rispett. Kienu qegħdin jgħidu, kienu qegħdin juru bajnejhom illi qegħdin jaraw fil-Partit Nazzjonalista il-possibilità illi dan il-pajjiż ikollu gvern tassew li jixraqlu f'dan il-mument ta' żmien. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ressa u se jkompli jressaq proposti biex in-negozji kollha jkunu mejjunin minn ħanut żgħir sal-akbar fabbrika. Fl-istess waqt għax jemmen li l-flus mhumiex kollox, irid jara li aktar ġenituri kollhom il-ħin xi jgawdu ma' wliedhom. Kien għalhekk li gvern ġdid nazzjonalista jara li jkun estiż il-lif tal-paternità u tal-parentela ħalli l-ġenituri ikunu qrib wliedhom fl-ewwel perjodu ta' trobbija. Dwar il-proġett tal-metro, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għandna gvern li mhux kapaċi jippjana fit-tul u għalhekk ikollu jdura l-idejat tal-Partit Nazzjonalista la darba mhux kapaċi jħaffer biex isib idejat għal-futur. Madankollu qal li l-mod kif qed jippreżenta dan il-proġett il-Partit Laburista u difettuż għax mhux aċċettabbli li n-naħa ta' isfel ta' Malta, żoni industrijali u Għawdex inteżew għal kollox mill-gvern f'konferma oħra li ma jafx jippjana. Kienet tajba bil-idea. Għalse illum lejlet l-elezzjoni. Għalix maħarġ bija sentejn ilu, 3 snin ilu. Robert Tabela, għax maħarġ bija f'jannar tal-2020. U allura l-lum seta jibda ix-xogħlijiet. Għalix mhux veru li Robert Tabela jemmen f'din il-miżura, f'din il-proposta. Mhuwiex veru li l-Partit Laburista, Gvern Laburista jemmen illi jista' jwettaq f'din il-proposta. Huwa biss Partit Nazzjonalista li emmen f'din il-proposta u għadu jemmen f'din il-proposta. Bernard Grech qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista verament interessah mill-poplu kollu, il-Partit Laburista u moħħu biss fl-interessi tiegħu u ta' dawk madwaru. U minflok jekk ma jnexxilux jieħu li jrid jipprova jkisser lil dak li jkun bħalma prova jagħmel mad-deputat nazzjonalista Kerry L'Aquilina fl-aħħar ġimgħat. Iżda bħala kap tal-partit se jkompli jiddefendi lil kull wieħed mid-deputati u l-attivisti la darba jkunu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Bernard Grech għamel referenza wkoll għaż-żjarat li għamel matul l-għodwa tal-ħadd fejn innota kif ħafna waqfuh u ringrazzjawh għal mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jkun il-bidla li għandu bżonn pajjiżna.